Diċembru jkennen fid-dar lill-kbar u liż-żgħar, dan hekk kif bosta jiltaqgħu fid-djarhom biex jaqattaw il-jiem ta' festi mal-familja. Madankollu meta persuna tkun qed tgħix ħajjitha fis-solitudni, dan iż-żmien ikompli jagħmel il-ferita iżjed fonda. Hekk saħqet il-lider tas-support line tal-appoġġ Svetlana Camilleri. Dawn iż-żminijiet ikunu diffiċli ħafna għaliex inti tkun qed tara lin-nies l-oħra ta' madwarek, kulħadd ferħan, forsi min joħroġ Christmas shopping, tara ħafna nies qed jiffesteġġaw u forsi dak li jkun jaħseb li huwa waħdu li għaddej minn ċertu problemi. Matul is-sena l-oħra s-support line wieħed 7-9 irċieva 684 telefonata ġenwina ta' persuni li qed ibatu minn solitudni. Dan fil-waqt li sarulhom 54 telefonata minn persuni li jfittxu l-għajnuna rigward ħsibijiet suwiċidali. Is-support line irċivit ukoll 2561 telefonata minn persuni li jkunu jixtiequ jiftħu qalbhom ma' xi ħadd. Svetlana Camilleri saħqet li s-solitudni tagħmel persuni vulnerabbli u li f'ċertu każi twassal lil persuni biex ikollhom ħsibijiet suwiċidali. Sfortunatament, min m'għandux support system tajjeb u min jħossu waħdu, ġieli jiġuh dawn il-ħsibijiet illi jneħħi ħajtu bidejh. Ovvjament aħna dejjem nirrakkomandaw illi persuni illi jiġuhom dawn il-ħsibijiet jirrikorru għall-għajnuna. Waqt li kulħadd ikun medja għaddej bħajtu għal plistorbi taċ-ċelebrazzjonijiet u l-festini ta' żmien il-miliet, jaf ikun hemm karba sikta ta' persuna li għandha bżonn l-għajnuna. Svetlana Camilleri qalet li biftit attenzjoni wieħed jista' jasal anke biex isalva ħajja. Xi kultant ukoll ma nkunux attenti biżżejjed għal ċertu kummenti li jkunu qed jgħaddu n-nies ta' madwarna. Bħal pereżempju jekk persuna tgħidlek li tinsab imdejqa ħafna, jekk persuna tgħidlek illi xebattejx, jekk persuna tibda tiddistribwixxi l-affarijiet ta' valura liha tibda ttihom, jekk persuna tibda tgħidlek illi m'għandix iktar tama fil-ħajja u m'għandix iktar skop, dawk huma ftit mir-risk factors illi aħna naraw. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.